Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Kif talbit nomna Marija jew nitolbu 3 Ave Marijiet u propju nikkontemplaw anki il-ħajja tagħha u anki s-sem tagħna biex nimxu fuq il-passi li turina hi. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-Familja, sem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Naraw ftit għandix il-kollegament ma l-isqof, qegħdin nistennewh. Sadattant forsi nintroduċi wkoll imbagħad wara l-messaġġ l-interventi li ħajsiru wara l-intervent ma l-isqof. Qed jgħiduli li jinsab magħna. Li wara nofsinhar it-tajjeb, Dun Antonu nilqgħu anki għal dan is-simpożju li nafu li qiegħed anki ssegwih b'mod virtwali. Hekk nirringrazzjawk anki tal-preżenza tiegħek u tas-sapport għal din l-inizjattiva li s-Santwarju qiegħed jieħu u anki jekk nistednuk sabiex tagħtina l-messaġġ tiegħek. Grazzi ħafna. Il-lejla tajba lilkom ilkoll, insellem mod speċjali lill-mistednin, lill-Professur Patri Salvatore Perrella, lill-Professur Patri Stefano Cecchin li kien mara dalgħodu. Nsellem lill-Fader Gerard, rettur tas-Santwarju, lis-saċerdoti li jaħdmu fis-Santwarju flimkien miegħu. Nsellem lilkom ilkoll li oġobkom tiddedikaw il-ħin mhux għax ma tkomx tagħmlu, imma għax sibtu u temnu fl-importanza li qegħdin hawnhekk biex inkomplu nistħarġu, nkomplu napprofondixxu l-għarfien tagħna u l-fidi tagħna fil-Mulej Ġesu permezz ta' Ommu Marija. Jiena nixtieq nagħmel messaġġ qasir ħafna u nitlaq propju mid-diskors tal-Papa illi fuqu il-Professur Salvatore Perrella dalgħodu tkellem u nimmaġina forsi kompli tkellem iktar il-qudiem anki b'riferiment tat-teżi ta' Fader Samuel fuq is-Santwarju ta' Pilu. Nawguralu mill-qalb u nirringrazzjah tal-biċċa xogħol kbira li jagħmel. Diskors tal-Papa jiena laqatna ħafna u rajtu mhux darba u tnejn, ma nafx ngħidilkom kemm darba rajtu, għax inħossu l-ewwel qabel kollox bħala mandat missjoni li l-Papa talili flimkien mas-saċerdoti u l-lajċi reliġjużi u l-Knisja kollha wċija. Li jolqotni fih huwa dan li ġiet f'rasi, ġiet f'moħħi l-ikona ta' dak li nagħmlu s-sibt filgħodu, sibti lejt filgħodu, dik li ngħidu l-assija tal-Om fis-Santwarju ta' Pilu. Tgħidu li għalfejn ġiet f'moħħok propju din l-inizjattiva jew dan il-mument ta' tal. Għas-sempliċi raġuni illi jien naraħ li jista' jgħinna nifhmu sew x'rid jgħidilna l-Papa bid-diskors tiegħu. Dik is-sija tal-Om, dak il-mument ta' dlam, dak il-mument ta' nuqqas ta' sens, ta' vojt, illi tkellmu fuq anki l-kelliema dalgħodu, kien hemm mument minnhom li kważi dejna noħorġu kulħadd jislet id-diffikultajiet il-kbar li għaddejja minnhom il-Knisja, li għaddej minnhom il-bniedem, li għaddejja minnhom is-soċjetà. Ma rridux ninsew li proprju dak il-mument ta' vojt kien il-bidu, kif qalilna l-Papa fid-diskors tiegħu, il-bidu tal-ġrajja l-kbira, il-bidu tal-qawmien. Propju bħalli kieku il-lejl fih diġà qiegħed jostor is-serrija tad-dawl, is-serrija tal-qawmien. U din hija tipika tal-maternità. Hija l-om li tostor fiha is-serrija tal-ħajja, is-serrija tal-qawmien. U allura mhux ta' bxejn li l-Papa jitlaq propju minn din l-ikona, minn din ix-xena li fl-aħħar mill-aħħar kienet riflessjoni
tagħna dakinhar permezz tal-Vanġelu, tal-kapitlu 17 tal-Vanġelu ta' San Ġwan, mhux ta' bxejn il-Papa jitlaq minn din l-ikona, minn din ix-xena ta' Marija taħt is-salib, propju fajnejna jidher li spiċċa kollox, biex jurina l-iskop tal-Knisja, mo speċjali forsi l-iskop tal-Knisja Awċija bħalissa li meta u tkellem mill-ferħ tal-Knisja huwa l-evanġelizzazzjoni. Jiena billi ma nafx l-Ispanjol, però mbagħad wara xi ħadd qal li l-Papa meta tkellem mill-ferħ kien qiegħed jitkellem il-kelma ferħ bl-Ispanjol hija el gozo. Allura el gozo della Iglesia e la evangelizzazzjoni. Il-ferħ tal-Knisja għawdex biex ngħidu hekk, il-missjoni ta' għawdex fil-Knisja hija l-evangelizzazzjoni. Imma dan norbtu jintrabat ukoll u l-Papa rabtu tajjeb ħafna mal-fatt illi l-irwol prinċipali tal-om u li tagħti l-ħajja li tkabbar. U l-evangelizzazzjoni li inti teduka tifforma hija l-estensjoni tal-maternità tal-om. Mhux ta' bxejn li anki mhux hekk fid-dar ħafna drabi tispiċċa l-om tieħu ħsieb l-edukazzjoni, il-formazzjoni tal-ulied, għax kważi tagħmel parti mid-DNA tagħha, minn dak li hu verament femminili u matern. U allura l-evangelizzazzjoni minn nfisha hi tipika tal-om. U forsi allura mhux ta' bxejn li l-Knisja hija mhux hekk. Marija hija l-ikona per eċċellenza tal-Knisja. Għax il-Knisja l-irwol ix-xogħol tagħha hu propju li tevanġelizza. Dan kollu naħseb li jagħmel ħafna sens. Għaliex għax imbagħad minn hawn jistgħu joħorġu wkoll l-attitudnijiet illi l-Papa jitlob minna li fl-aħħar mill-aħħar il-Vanġeli jitlob minna fl-evanġelizzazzjoni. Huma attitudnijiet kollha materni, kollha marbutin mal-figura tal-om. U l-Papa qalilna li ma hu l-essenzjal tal-evanġelizzazzjoni, qalilna li rridu mmorru għall-essenzjal tal-Vanġelu semma 3 punti. L-essenzjal tal-Vanġelu, it-tieni għalilna illi importanti li niltaqgħu mal-persuna ta' Ġesu u t-tielet importanti għalilna wkoll li hemm bżonn li noħorġu ma naħsbux biss fin-nies tagħna, imma noħorġu għal dawk l-oħrajn illi xi ftit jew tilfu s-sens ta' appartenenza għall-komunità tal-Knisja, għall-komunità tagħna. Imma mbagħad il-Papa jagħlaq billi kważi jgħidilna li ma hi il-karatteristika tipika ta' din l-om li tevanġelizza, tal-Knisja li toħroġ, tal-Knisja li tfittex l-essenzjal, tal-Knisja li trid tlaqana mal-persuna ta' Ġesu u tal-Knisja li trid toħroġ il-barra biex triltaqa' ma' dawk li xi ftit jew qegħdin fil-periferija. U jgħidilna li din il-karatteristika hija l-akkoljenza. Diġà dalgħodu Professur Perella tkellem fuqha l-akkoljenza, kemm importanti l-akkoljenza. U saħansitra l-Papa jitkellem mod prattiku, mod konkret mill-akkoljenza meta jqabbel l-akkoljenza ta' Marija u Ġwanni ma' l-akkoljenza li għandu jkun hemm bejn iż-żewġ dioċesijiet. Naħseb li nistgħu nestenduha għal kull tip ta' relazzjoni. Dalgħodu saret enfasi kbira fuq il-fatt li m'hemmx fidi jekk m'hemmx relazzjoni. Il-fidi tagħna tintlab il-ground li fija tintlab il-fidi tagħna huwa l-ground ta' relazzjonijiet. Jekk m'hemmx relazzjonijiet ma jistax ikun hemm fidi. U ir-relazzjonijiet tipikament ekleżjali, ir-relazzjonijiet tipikament Marjani huma allura marbutin mal-akkoljenza, mal-fatt li aħna msejħin biex nilqgħu tassew lil xulxin. Hekk jiena naħseb li din l-ewwel qabel kollox għandha tkun ukoll mhux biss il-missjoni ta' kull wieħed u kull waħda minnha, mhux biss il-missjoni tagħna ma' speċjali saċerdoti u reliġjużi, imma wkoll naħseb li għandha tkun il-missjoni prinċipali ta' dan is-santwarju li kif kulħadd jaf kif spjegaw il-kelliema ta' dalgħodu huwa għalina huwa grazzja huwa don kbir fid-dioċesi. U il-professur Perella serħulu rasu illi il-qudiem għandna f'moħħna illi nieħdu ħsiebu sewwa s-santwarju flimkien. Kif diġà tkellimna anki b'mod apparti mar-rettur tas-santwarju ma' persuni oħra,
li se jgħinu biex jiġi organizzat aħjar ix-xogħol u l-ħidma f'dan il-post hekk Aziz fid-Djoċesi tagħna. Jiena nawguralkom mill-qalb u nirringrazzja l-isforz kbir li sar mill-organizzazzjoni ta' dan is-simpożju, nirringrazzja b'mod partikulari lil kelliema barranin illi intervenew. Grazzi mill-qalb. Grazzi ħafna ta' dan il-messaġġ tiegħek u anki weduk anki t-talb tagħna biex m'għadux ma toħroġ u xek minn hemmhekk u tkompli il-missjoni tiegħek anki b'mod ta' preżenza fiżika u reali u xek. Mhux hekk anki dik hija reali, anki din hija reali. Grazzi.